Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela żaret Basecamp fiż-Żejtun, l-incubator li appoġġa kumpaniji li jaħdmu fil-qasam tal-iżvilupp tal-video games, l-esports u teknoloġiji immersivi bħal XR, AR u VR. Din il-faċilità fuq 700 metru kwadru għal startups potenzjaloli isservi bħala ħab fuq negozji jistgħu jikbru, jikkollaboraw u jibnu komunità b'saħħitha ta' żviluppaturi. Hawn Dr. Bela qalet li l-gaming, l-esports u teknoloġiji immersivi mhumiex biss forma ta' divertiment, iżda jistgħu jkunu wkoll għodda edukattiva, soċjali u inklusiva. Dan is-settur ġewwa pajjiżna qiegħed jikber b'ritmu qawwi u għalhekk huwa ta' sodisfazzjon meta nara l-Partit Laburista b'miri importanti li jgħaltu dan is-settur dejjem jikber f'pajjiżna. Iżda Zuhrajn Kamilleri, fundatur ta' Meadow Studios, sqar kif bis-saħħa ta' dan l-investiment f'din l-industrija u b'inċentivi bħal dawk offruti mill-Malt Enterprise kellu ċans li jerġa' jiġi lura Malta wara esperjenza barra biex iwettaq il-ħolma tiegħu u ħabbar ukoll kif fl-aħħar jiem irnexxielu jassigura investiment minn waħda mill-akbar kumpaniji Amerikani li qed jemmnu fil-prodott innovattiv li qed tiżviluppa l-kumpanija Maltija tiegħu. Permezz tal-manifest tiegħu, il-Partit Laburista qed jipproponi li jkompli jsaħħaħ din l-industrija ta' valur għoli u jattira aktar investiment favur impjiegi tal-ogħla kwalità.